Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li għaddejjin aktar diskussjonijiet biex Malta tilqa' l-impatt inflazzjonarju fis-settur tal-ikel riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna u l-imblukkar tal-kunsinji tal-qmugħ minn qawwiet tal-Baħar Russi fil-Baħar l-Iswed. Meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti f'Kastilja waqt konferenza tal-aħbarijiet, Dr. Abela rrimarka dak li sar bħal investiment ta' 70 miljun euro fin-nies, il-ftehim mal-importaturi tal-qamħ u l-ġwies u l-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-Prim Ministru nnota wkoll li traħħis fil-prezzijiet tal-fjuwil li daħħal Gvern Laburista f'Ġunju ta' sentejn ilu għadu hemm. Spjega li fil-prezz tal-fjuwil hemm differenza massiva ta' dak li iħallsu l-konsumaturi f'pajjiżna u f'pajjiżi oħra fl-Ewropa. Dan hekk kif f'numru ta' pajjiżi Ewropej il-prezz tal-fjuwil kważi qareb id-doppju ta' dak f'Malta. Għamilt eżempju ċkejken ta' dak illi konsumatur ta' vettura privata u għamilt kalkolu tiegħi bbażat fuq konsum ta' diesel ta' 35 euro fil-ġimgħa. Min jagħti lill-vettura tiegħu 35 euro diesel fil-ġimgħa llum qiegħed jiffranka kważi 21 euro fil-ġimgħa biex inkun preċiż. Kieku kellna il-prezz tad-diesel nagħmluh mingħajr ma nagħtu s-support. Dwar l-aħħar żviluppi fuq il-gżira ta' Kemmuna, il-Prim Ministru rrimarka li ttieħdet deċiżjoni minnu fih li ħolqot bilanċ. Li l-inmirkas ta' Kemmuna, Dr. Abela saħaq li l-bilanċ jista' jinstab. Dik li kontinwament irridu nippruvaw insibu bilanċ bejn id-dritt tal-poplu illi igawdi areas pubbliċi u dak huwa dritt sagrosant li ħadd ma jista' itellef lill-pubbliku milli jgawdih u fl-istess waqt illi inħallu l-operaturi ekonomiċi li jistgħu għaddejjin fuq l-investiment tagħhom. Mhux qed nagħmel referenza għal każ ta' Kemmuna meta ngħidha b'mod ġenerali fuq il-pajjiż kollu. U nemmel hemmhekk sinerġija tista' tinstab, bilanċ jista' jinstab. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar l-avviż legali dwar il-mużika fil-belt, il-Prim Ministru spjega li fil-prattika l-infurzar idonju jrid jara li jilħaq il-bilanċ rifless fl-avviż legali. Hawn aċċenna li ma jridx jagħmel lill-belt paċi fil-ieħor. Ma nebda intenzjoni li l-belt nagħmluha paċi fil-ieħor, nixtieq niċċara. Dak li qed naraw fil-belt għal min iżur il-belt fil-ħinijiet ta' filgħaxija qed naraw entertainment ta' kwalità. Qed naraw artisti Maltin illi qegħdin idoqqu l-mużika tagħhom f'dawn il-lokalitajiet fil-ħwienet, artisti li ilhom sentejn u nofs ma jaqalgħu xejn ħlief il-wage supplement tal-gvern. Għexu bil-bare minimum, bit-800 fix-xahar. Illum fortunatament għaliex ħdimna bil-għaqal u rejna fiduċja fihom, qegħdin jikkummentaw magħna li għandhom xogħol li ma jistgħux ilaħqu bih. Hekk jixirqilhom l-artisti tagħna u nemmnu ħafna fihom. L-istess l-istabbilimenti kummerċjali. Sentejn u nofs ta' diffikultajiet finanzjarji, biss però l-appell tiegħi jibqa' għal dawk ir-residenti li d-drittijiet tagħhom ta' mistrieħ mhux biss fil-jiem tax-xogħol imma parti wkoll fil-weekends iridu jiġu rispettati. Dwar il-ħaddiema tal-Air Malta li se jiġu trasferiti lejn entitajiet oħra tal-Gvern, il-Prim Ministru saħaq li dan mistenni jseħħ sa wissu u ta' serħan il-moħħ li l-Gvern se jżomm mal-weda tiegħu. Il-Prim Ministru saħaq li l-linja nazzjonali tal-ajru għandha futur u bl-amministrar ta' dawn l-aħħar xhur l-Air Malta qed tara rkupru fl-operat tagħha.